Matul il-jum tas-sibt il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg, żar l-avveniment tal-miliet Natalis Notabilis li qed jittella fit-toroq tar-Rabat. Mal-wasla tiegħu fir-Rabat Elix Borg kien milquh mill-organizzaturi ta' Natalis Notabilis fejn dawruh ma' numru ta' stols tal-ikel u xarbiet sinonimi mal-miliet, ornamenti ta' djar, ġugarelli fost oħrajn. Matul iż-żjara tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista iltaqa' man-nies kemm fit-toroq kif ukoll għan-numru ta' stabbilimenti fir-raħal fejn il-koll faħruh għax-xogħol siewi li qed iwettaq u għall-entużjażmu u t-tama li ġab kemm ilu fil-kariga. Fir-Rabat il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar ukoll wirja ta' presepi fil-Kunvent Santa Marija ta' Ġesu, il-Knisja ta' Ġiesu kif ukoll il-każin lill-Adam li fuq il-bejt tiegħu saret ukoll ice rink għall-festi tal-miliet. Matul din iż-żjara il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg kien akkumpanjat minn Sera u x-Shadow Ministers Charles Azzoppardi u Ian Vassallo.